Dak mhux aġir li aħna se nittolleraw fis-soċjetà tagħna. Kemm dan il-mod skjettu dirett li l-Prim Ministru Robert Abela indirizza mistoqsija waqt intervista fuq il-programm Sibt il-Punt dwar sitwazzjonijiet ta' ġlied f'pajjiżna bħal dik li nqalet fil-Ħamrun propju ftit tal-jimilu. Il-Prim Ministru Robert Abela tenna li huma min huma n-nies involuti dan mhuwiex aċċettabbli. Dak li rajna fil-Ħamrun huwa inaċċettabbli. M'hemm xi ngħidu huwa disgustanti u inaċċettabbli. Jiġri fejn jiġri u jkunu min ikunu n-nies responsabbli jekk ikunux barranin, jekk ikunux nies Maltin jew Awċin, huma min huma. Dak mhux aġir li aħna nistgħu nittolleraw fis-soċjetà tagħna. Hawnhekk il-Prim Ministru wassal ir-ringrazzjament tiegħu lejn l-uffiċjali tal-Pulizija li jintervjenu f'dawn is-sitwazzjonijiet biex pajjiżna jinżamm sigur. Dr. Abela sostna li jistenna li dawk responsabbli issa jitresqu l-qorti u l-qorti nnifisha twassal messaġġ ċar kontra dan l-aġir u li jirrispetta l-ħidma kbira li twettqu il-forzi tal-ordni f'pajjiżna. Dr. Abela hawn irrimarka l-importanza tal-investiment kbir li qed jagħmel il-Gvern fil-forzi tal-ordni tiegħu fost oħrajn f'dak li għandu x'jaqsam mal-korp tal-Pulizija. Hawn semma l-introduzzjoni ta' uniformi ġdida fi żmien li ġej u l-investiment kruċjali fil-body cams li jġorru fuqhom l-uffiċjali. Għodda li permezz tagħha skont l-istatistika qed jonqsu l-aggressjonijiet fuq il-pulizija fil-waqt li tkun kruċjali għal preservazzjoni tal-provi. Dr. Abela sostna madankollu l-importanza tal-miżuri tal-prevenzjoni tar-reati, dam sinerġija bejn il-forzi tal-ordni, il-kunsilli lokali, awtoritajiet oħrajn tinfurzar u l-komunitajiet infushom. Dwar dan il-Prim Ministru sostna wkoll l-importanza tal-kunċett tal-pulizija fil-komunità. Għandna mod sostanzjali 42 lokalità li jgawdu minn dan is-servizz ta' pulizija tal-komunità, tgħidli biżejjed, ngħidlek mhuwiex biżejjed, u għalhekk illi aħna din naraw illi sal-aħħar tas-sena d-dieħla il-prinċipju u l-kunċett tal-community policing irid ikun estenda mal-pajjiż kollu. Dwar il-preżenza ta' komunitajiet barranin f'pajjiżna, il-Prim Ministru spjega kif fil-waqt li pajjiżna jilqa' fih ħafna barranin u l-maġġoranza assoluta tagħhom jgħixu f'serenità mal-bqija tal-poplu, dan il-Gvern mhux se joqgħod lura milli jitkellem u jieħu azzjoni fuq każijiet fejn barranin ma jġibux rispett lejn il-bqija tas-soċjetà. Dr. Abela fakkar li l-awtoritajiet Maltin ma jitilfux ċans wieħed sabiex jaraw li dawk il-barranin li jiksru l-liġi ma jibqgħux f'pajjiżna. Hawn il-Prim Ministru għamel aċċennu kollha s-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni irregolari hekk kif tenna li dan pajjiż miftuħ inklusiv iżda dejjem b'mod li wieħed jirrispetta l-liġijiet tal-istess pajjiż. Intant il-Prim Ministru Robert Abela indirizza wkoll mistoqsijiet dwar l-Malta, tenna li pajjiżna se jibqa' jkollu l-linja nazzjonali tal-ajru tiegħu. X'għadna fil-manifest elettorali illi pajjiżna se jibqa' jkollu l-linja nazzjonali tal-ajru tiegħu. Dik hija wegħda illi b'ebda mod maħna se mmorru lura minnha, mela se nkun ċar ħafna illi l-linja nazzjonali tal-ajru dan il-pajjiż se jibqa' jkollu. Huwa sarraħ ukoll ras il-ħaddiema li jixtiequ jibqgħu jaħdmu mal-linja nazzjonali tal-ajru ta' pajjiżna, hekk kif tenna li l-Gvern mhux se jitfa' l-pis li jġibu magħhom ir-riformi fuq il-ħaddiema. Ir-risposta tiegħi għalihom illum hija waħda ċara ħafna. Aħna maħniex Gvern illi jitfa' il-pis u l-prezz ta' dik ir-riforma fuq il-ħaddiem. Jiġifieri ir-riformi kollha li huma meħtieġa se jsiru il-pis ta' dak ir-riformi qatt mhux se jerfgħu il-ħaddiema.